Malta komplet issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala waħda mid-destinazzjonijiet turistiċi bl-aqwa prestazzjoni fl-Ewropa, hekk kif irreġistrat żieda ta' 16% fil-wasliet ta' viżitaturi internazzjonali matul l-ewwel xahar tal-2026, skont l-aħħar rapport tal-European Travel Commission. Ir-riżultat ipoġġi lil Malta fit-tielet post fost il-pajjiżi Ewropej bl-akbar tkabbir fit-turiżmu wara l-Greċja bi 38.3% u l-Italja b'21.1%. Hawn intqal li dan kollu qed iseħħ f'sena li fiha l-industrija internazzjonali qed tiffaċċja sfidi marbuta ma' inċertezza ekonomika, tensjonijiet ġeopolitiċi u pressjonijiet fuq l-ispejjeż tal-ivvjaġġar. Sa dan it-tant l-Ewropa rreġistrat żieda ta' 5% fil-wasliet ta' turisti meta mqabbla mal-istess perjodu tal-2025, filwaqt li n-numru tal-jiel imqattajn f'akkomodazzjonijiet turistiċi żdied b'4.8%, sinjal ċar ta' reżiljenza tas-settur minkejja l-isfidi internazzjonali. Il-Kummissjoni tgħid li l-vjaġġaturi qed ikunu aktar selettivi b'enfasi dejjem akbar fuq destinazzjonijiet li joffru sigurtà, valur għall flus u aċċessibilità. Dawn ix-xejriet komplew isaħħu l-appell ta' Malta li tibqa' waħda mill-aktar destinazzjonijiet aċċessibbli fil-Mediterran permezz tal-konnettività tagħha mal-bliet ewlenin Ewropej. Il-prestazzjoni pożittiva ta' Malta tirrifletti wkoll strateġija aktar mifruxa matul is-sena kollha li tnaqqas id-dipendenza fuq l-istaġun tas-sajf biss. Il-governanza tajba, l-investiment kontinwu fl-infrastruttura turistika, il-konnettività bl-ajru u l-ħidma koordinata bejn il-gvern u l-operaturi privati jibqgħu elementi kruċjali biex Malta żomm il-kompetittività tagħha f'suq Ewropew dejjem aktar kompetittiv. Minkejja l-inċertezzi internazzjonali, il-prospetti għat-turiżmu f'Malta jibqgħu pożittivi bħala destinazzjoni li taqqat il-kwalità, sigurtà u valur filwaqt li tkompli tattira numru dejjem akbar ta' viżitaturi minn swieq ewlenin Ewropew u lilien.